Pa, ħankelmek, għandix ngħidlek. Pa, dil-logħba mhux għal wieħed. Ta' bil-lejl, ħu ftit paċenzja. Idħol orqod, nara waħda. Klim Paul Ellul. Mużika Mark Spiteri Lucas. Ikanta Neville Refalo. Ta' bil-lejl. Sar li l-ħin biex immur naħdem, jien illum ix-xift tal-lejl, il-jem tiegħi saru riga, nieħu dejjem l-istess kejl, lill-ulidi fil-frix komdi, inħallihom hemm reqdin, fil-għaxija ikunu daħlu x'ħin immur għax-xogħol fil-ħin. Pa, ħankelmek għandix ngħidlek pa, dil-kelma ma nafix, pa dil-logħba mhix għal wieħed pa, dil-ħajja ma rridix, ta' bil-lejl ħu ftit paċenzja, ta' bil-lejl diġà qiegħed tard, idħol orqod nara għada, ta' tassew għax daqsxejn bart. Il-kont tiegħi mimli euro, mobile phone għal wieħed tnejn, u f'kull kamra hemm computer, nieqaf naħdem ninsa fejn, kos u kos iż-żmien kif jgħaddi, illum nidem irtirat, ninsab waħdi u li diżewġu bija nnifsi qodni f'gat. Pa, ħankelmek għandix ngħidlek pa, dil-kelma ma nafix, pa dil-logħba mhix għal wieħed pa, dil-ħajja ma rridix, ta' bil-lejl ħu ftit paċenzja, ta' bil-lejl diġà qiegħed tard, idħol orqod nara għada, ta' tassew għax daqsxejn bart. Inċempillok kemm il-darba, messaġġ nibgħat kull satejn, u r-risposta dejjem waħda, pa mhux issa mnejn sa fejn.